Hello, jien jisim Dilin Kakija, jena naħdem parti mill-istaff tal-kuratorjat hawnhekk fil-Palazz tal-Inkwiżitur u llum ħanurikom biċċa mill-iktar favoriti tiegħi li għandna fil-kollezzjoni tal-politika. Bħala student tal-istorja politika ta' Malta, dan il-ritratt huwa sinonimu ħafna ma' dak kollu li aħna nistudjaw. Fih għandek karattri importanti bħal Prince of Wales hawnhekk li jisiru mbagħad ir-re Edwardu 8, għandek ukoll il-ħuħ il-Prince George, in-naħa l-oħra għandek l-ewwel Prim Ministru ta' Malta Joseph Howard, ukoll fuq wara hemm Lord Louis Mountbatten li ħareġ jirritorna Malta mbagħad fin-1950s. Dan ir-ritratt fih juri mument importanti ħafna fl-istorja kostituzzjonali Maltija. Huwa qed juri l-Kostituzzjoni tal-1921 meta l-Maltin fl-aħħar għall-ewwel darba ingħataw iċ-ċans li jiggovernaw lilhom infushom. Apparti mill-valur storiku tiegħu, dan ir-ritratt għandu valur ukoll estetiku. Kif tistgħu taraw hemmhekk fil-kantuniera hemm il-firma ta' Richard Ellis. Richard Ellis huwa magħruf ħafna bħala fotografu Malti li kien jopera fis-seklu 19 u fis-seklu 20. U kien wieħed mill-ħafna li f'da żmien ġo Malta bdew jaħdmu dat tip ta' xogħol bħala hobby u fl-istess ħin bħala x-xogħol tagħhom primarju. Issa, mix-xogħol li għamel Ellis aħna sirna nafu għadna sal-lum nużawh bħala referenza għal dawk iż-żminijiet li Malta għaddiet minnhom. Mhux biss mill-vistas imma wkoll mill-mumenti storiċi bħal dawn. Bħalu kien hawn ħafna ġo Malta li jieħdu r-ritratti mxerdin tnej fil-kottonera u kif ukoll ġo partijiet fil-belt. Fis-sessjoni tal-etnografija għandna wkoll sessjoni żgħira fuq il-politika. Ħafna mill-affarijiet tar-riserva li għandna għal dis-sezzjoni ġew minn mużew li kien hawnhekk ġo l-Birgu li kien miftuħ biex jirrigwarda fuq is-suġġett politika ta' Malta. Dan infetaħ minn Agata Barbara u ħafna mill-affarijiet ġew fis-sessjoni tagħna wara. Apparti minn ritratti u pitturi bħal dawn għandna wkoll din il-mejda li kienet tintuża minn Prim Ministri Maltin. Bħalma ġajet qabel, dan ir-ritratt qed jirrappreżenta l-ġurnata meta ingħatat il-Kostituzzjoni tal-1921. Bażikament dak iż-żmien il-Gvern Malti kien maqsum fil-Legislative Assembly u f'dik tas-Senat. Daw iż-żewġ poteri parlamentari kellhom iċ-ċans biex jieħdu ħsieb l-affarijiet lokali. Dawk barranin tħallew f'idejn il-Kuruna Ingliża. Bħal ħafna oġġetti storiċi, il-kuntest huwa importanti ħafna. Meta ħadna l-Kostituzzjoni tal-1921, iż-żmien ta' qabel kien immarkat minn konflitt globali li ħalla influzzjoni kbira fuq l-għoli tal-ħajja hawn Malta u din waslet ukoll għall-irvell tal-1919, is-7 Ġunju. Waqt li ħafna kienu qed jiġru fit-toroq tal-belt biex jiddefendu dak li huma riedu, kien hemm nies ukoll li bdew jaħsbu fil-kliem ta' Woodrow Wilson li kull stat għandu imexxi lilu innifsu. Biex nagħmluha ċara, din il-Kostituzzjoni ma kienitx l-aħħar battalja biex Malta tirċievi l-istess drittijiet politiċi li kellha f'dan iż-żmien kellha tistenna sal-1964 biex tieħu l-indipendenza.